Lejla ħante law serata vetrina ta' talenti illi fija niċċelebraw l-ewwel qabel kollox il-letteriżmu fost l-istudenti tagħna. Jiena bħala prinċipal ħadd il-missjoni tiegħi f'dan il-kulleġġ illi nibbustja l-letteriżmu f'kull età u fil-ħiliet kollha tal-istudenti. Jiena Kristin Tewma ġejja mill-iskola San Benedetto Primarja Kirkop u aħna għamilna reċta fuq il-Global Warming. Din ir-resta ta' Global Warming diġà minnija fil-Pride Day u llum ħanagħmluha quddiem in-nies u t-tfal tal-Kulleġġ San Benedetto. Din il-vetrina aħna qegħdin niċċelebraw il-letteriżmu ta' kull skola individwali. Jiena bħala prinċipal kont osserva illi kull skola tagħmel il-merakli biex dejjem tedukaw l-istudenti tagħha. U għalhekk għamna din is-serata b'sil tiżżar mill-ħajja ta' kuljum tal-istudenti. Kemm ċelebrazzjonijiet li jagħmlu fl-iskejjer kif ukoll anke minn silti ta' tagħlim fil-klassi. Fost ir-rappreżentazzjonijiet li ħa naraw ħajkun hemm kant, sfin, qari ta' poeżiji u silta qasira minn musical Les Misérables. Jiena kelli l-parti ta' Fantine dwar dan il-musical domna xajnu nofs nippreparaw, rrekordjajna diski bil-Malti fl-istudio tagħna. Il-parti tiegħi kienet ta' Monsieur Fernandier u din is-sena kienet l-ewwel sena nitellajna l-ewwel musical Les Misérables ġo l-iskola tagħna San Benedetto ħar Kirkop. Għamilna erba' performances għal pubbliku u wkoll għat-tfal tal-iskola tagħna. Il-relationship mat-teachers ukoll hija vera qawwija u bond speċjali li qisna familja waħda. Jiena Soret Ilbert Fenek ikkoordinajt il-kumitat tal-College Project. Tellajna din is-serata biex ikonna it-tfal jaħdmu fl-imkien fil-fatt għandna 10 tiskejjel il-lejla mill-Kulleġġ San Benedetto illi ħajkunu qegħdin jagħmlu rappreżentazzjonijiet fuq il-palk. Din l-attività t-tfal joħduha bis-serjetà ħafna u joħduha wkoll bħala spunt biex anke ikattru l-karattru tagħhom. Iħossuhom iktar konfidenti fuq il-palk u jitalmu iktar jagħmluha u jitkellmu man-nies. Serata bħal din hija importanti għaliex aħna nuru t-talenti tat-tfal. Tej it-tfal ħajkunu ċ-ċentru ta' din serata. 10 skejjer, 10 ġojjel li f'kuruna li jagħmlu l-Kulleġġ San Benedetto.